Fiżijiet inqas tal-kontijiet u inqas burokrazija. Dan kien l-appell fost oħrajn ta' numru ta' rappreżentanti differenti tal-imsieħba soċjali matul Business Breakfast il-ġimgħa filgħodu bitħejjija l-budget. Fosthom il-kelliem ewlieni ta' dan il-Business Breakfast Sergio Vella, direttur maniġerjali tal-kumpanija Aerofarm. L-industrija tagħmel dawn kollu tagħha biex tipprova taħdem b'inizjattivi li jistgħu jinaqsu il-konsum tal-elettriku, imma naturalment ma nistgħux naħarbu mill-fatt li bħalissa il-kost tal-elettriku f'Malta huwa daqsxejn fuq in-naħa għolja tal-ispektru karbun ma' pajjiżi oħra. Vella qal l-investiment f'titjib tal-effiċjenza tal-Ena Malta ifisser aktar kompetittività għall-operaturi. M'hemmx dubju li iktar ma nistgħu ninvestu anki għal-livell ta' Ena Malta f'proġetti li jistgħu jtejbu l-effiċjenza l-uptime tal-providers tal-elettriku, iktar jista' jkollna forsi rati li huma interessati li jistgħu jgħidulna biex imbaxxu iktar il-kost biex nikkonvertu materja prima finished product b'mod li nistgħu nikkompetu anke iktar. Appelli wkoll biex jitnaqsu l-piżijiet amministrattivi u l-burokrazija kif ukoll biex il-Gvern jeqred darba l dejjem ix-xogħol prekarju. Verament aħna nridu huwa illi lill-businesses naqsulhom dak il-piż l-administrative burden dejjem u nitħallew li jekk hemm inizjattiva dejjem ġodda nkunu nistgħu kemm jista' jkun inħadmu malajr. Min jaħseb li xogħol prekarju jgħid fil-klinik, fis-settur tal-klinik u fis-settur tas-securities naħseb qed niluduruna l-fatt illi sfortunatament ix-xogħol prekarju qed jinferex iktar. Semmew ukoll il-miżuri favur il-familja. Child care centers xejn f'Malta fl-aħħar mill-aħħar ħajrendu. Irrendu lura għaliex meta nara xejn l-influss il-dħul ta' ħaddiem ta' nisa li llum jixtiequ jidħlu u ma jistgħux jidħlu, dak ħajrendu lura flus fil-bwiet kemm bħala taxxi, bħala bolla, però anke fl-ekonomija in ġenerali. Min-naħa tiegħu il-Ministru Tonio Fenek qal li l-pagi ma jistgħux jolew mingħajr ma jolew il-ħiliet tal-ħaddiema. Jekk nippruvaw biss nollu l-pagi mingħajr ma nollu l-ħiliet tagħna, allura we will go out of business. Taħar ukoll bil-Power Station ta' Dellimara. Gost tara stejn iċ-ċmieni tal-Power Station ta' Dellimara u ma tarax laqqas partiċella ta' duħan. Fenek għal ukoll is-sistema edukattiva ta' pajjiżna hija fost l-aħjar 20 fid-dinja, kumment li ġab reazzjoni immedjata mill-edukatur u President tal-Forum tal-Unions Maltin, John Bencini. Kwanza ngħidu li aħna qegħdin ngħidu mis-sabdaqa waħda qegħdin l-aħjar 20 days fejn tidħol sistema edukattiva jiena napprezza jekk tgħidilna din il-friġġiet għax jekk qegħdin hemm, allura qegħdin nissoperaw tista' tgħid il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea, u allura jiena qed nara ftit kontribuzzjoni għaliex irridu nammettu l-iżbalji tagħna, irridu nammettu l-diffikultajiet tagħna f'dan il-kamp biex nidejbuh għax hekk se